Mela, jumejn ilu Marvin Gauci u Matthew Calleja challenge jawni nagħmel l-ALS Ice Bucket Challenge. Kif tafu, l-ALS hija marda deġenerattiva li taffettwa l-kontroll tal-muskoli u ftit il-pazjenti jispiċċaw paralizzati. Anki f'Malta għandna nies ibatu bl-ALS. L-Ice Bucket Challenge hija mod ta' kif tiżdied l-arfin fuq l-ALS imma aktar importanti li nġabru donazzjonijiet sabiex issir riċerka fuqha. Issa, skont ir-regoli tista' jew taċċetta tixriba bis-silġ jew nkella tħallas donazzjoni ta' 100 euro lill-ALS Association jew nkella lil xi għaqda li taħdem fuq il-kanser anke hawn Malta. Bħal pereżempju il-Malta Hospice Movement illi tieħu ħsieb il-pazjenti li jbatu bl-ALS hawn Malta jew fil-każ tiegħi tajt lil Puttino Cares. Jiena nnominajt ukoll għall-isfida lil Lino Farrugia, lil Gabby Calleja u lil Tony Zarb u anki lil ġurnalista favorita tiegħi Kristina Ketkuti. Imma Ariadne Massa tfagħliġ kuntenta, reġgħet iċċallenġjatni u qalt li biex nerġa' nagħmel l-Ice Bucket Challenge. Jiena xorti sar nagħti donazzjoni, ħanati donazzjoni għal Malta Hospice Movement u nistidinkom li mhux taraw dan il-video biss, imma tagħtu donazzjoni intkom ukoll. Għatu biex tgħinu lil Malta Hospice Movement jew xi laqgħa oħra tiġġieled l-ALS. Imma l-Ice Bucket Challenge għalija ma skansajtix għax żekk l-ħbib tiegħu iddeċidew li xorta jridu jagħmluha.